ASG Pharma, kumpanija sussidjarja tal-kumpanija Kanadiża Afria li topera fil-qasam tal-kannabis mediċinali, ħabbret li kisbet l-ewwel liċenzja f'pajjiżna biex timporta f'Malta l-kannabis mediċinali għal skop ta' riċerka u żvilupp. Fil-bidu tas-sena, il-kumpanija ħabbret li kienet xtrat il-laboratorju tal-kumpanija ASG Pharma biex tipproduċi iż-żejt bħala estrat tal-kannabis għall-użu mediku. F'istqarrija l-kumpanija fissret dan l-iżvilupp bħala pass importanti biex il-laboratorju tagħha f'Malta isir is-sinsla l-iżvilupp ta' prodotti mediċinali tal-kannabis fl-Ewropa. Antonio Costanzo, l-kap tat-taqsima tal-iżvilupp internazzjonali ta' din il-kumpanija, sostna li l-istandards leġislattivi u regolatorji tal-Awtorità Maltija huma rigorużi ferm u għalhekk jinsab aktar kbur li l-kumpanija innexxiela tasal għal dan il-pass. Fil-fatt, ASG se tkun qed tassigura li tkompli żżomm l-ogħla standards internazzjonali u tħares il-qudiem issa biex tkun iċ-ċentru Ewropew ewlieni għal kannabis mediċinali. Bħalissa din il-kumpanija qed tagħmel ukoll investiment multimiljunarju sabiex tolli l-livell tal-ipproċessar u l-manifattura b'tali mod li se tkun tista' toffri kannabis mediċinali u prodotti derivattivi minnha tal-aqwa kwalità. Il-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija Vic Neufeld qal li l-laboratorju f'Malta mhux biss ser ikun iċ-ċentru ewlieni Ewropew għar-riċerka u l-iżvilupp, iżda wkoll ser tipprovdi ftuħ għas-swieq Ewropej tal-kannabis mediċinali. Huwa komplejt li ser ikomplu jisfruttaw l-aktar opportunitajiet strateġiċi ta' dan is-suq madwar l-Ewropa u d-dinja. Din il-liċenzja ser tipprovdi f'futur twilu sabiħ għal ħab ta' Afria f'Malta li ser jispeċjalizza fl-proċessar, il-manifattura u d-distribuzzjoni tal-kannabis mediċinali mal-kontinent Ewropew kollu. L-investiment li ser tagħmel il-kumpanija ASG Pharma f'pajjiżna huwa ta' 7 miljun euro u l-kumpanija li tagħha sussidjarja Afria hija mniżla fuq il-Borsa ta' Toronto b'valur ta' $2 biljun Amerikan.